Preview. Preview. Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Illum naħseb illi ma kienx hemm riżultat ieħor u fil-fatt it-tema li bih bdejt il-programm tal-lum kienet appuntu rebħa miktuba fid-destin. Nsellilkom għal dan il-post race analysis tal-Grand Prix ta' Monaco u bħas-soltu nibdew minnu fih billi nagħtu ħarsa lejn riżultati illi kellna fit-trakka Monegaska illum li ċertament ferħet lil ħafna tifożi ukoll mod ġustament. Dan il għaliex l-idolu lokali Charles Leclerc rebaħ it-tellieqa, it-tieni Oscar Piastri fuq McLaren, it-tielet Carlos Sainz għat-tim tal-Ferrari. Fir-raba' post Lando Norris McLaren il-ħames, George Russell għal Mercedes, sitta Max Verstappen għal Red Bull, Lewis Hamilton seba għat-tim tal-Mercedes u l-pożizzjonijiet minuri Yuki Tsunoda 8 għal V-Carb, Alexander Albon it-9 għal Williams u Pierre Gasly fl-10 pożizzjoni għat-tim tal-Alpine. L-aktar dawra veloċi ta' tellieqa għamilha Sir Lewis Hamilton fuq Mercedes fin ta' minut 15.274. U kif konna qegħdin ngħidu illum kienet miktuba illi jirbaħ Leclerc. Fil-fatt jien kont ili ntaqtaq naħseb weekend sħiħ din it-terba jiġri din hija tellieqa bħalma kienu se nsemmi żewġ eżempji biss, Silverstone 92 u Zandvoort 23. Li jiġri x'jiġri rebbeħ wieħed kellu jkun hemm fit-tellieqa. F'dawk iċ-ċirkostanzi kienu Nigel Mansell u Max Verstappen. Illum Charles Leclerc. Ovvjament, għax l-edukazzjoni jekk titlob. Proset l-supporters tal-Ferrari, għandu di kappello. Leclerc illi rebaħ telli għali anki matul il-weekend konna għedin naraw kun l-ewwel, kien l-ewwel fit-tieni sessjoni, l-ewwel fit-tielet sessjoni, u mbagħad fil-kwalifiki. Jiġifieri ma kienx hemm iżjed fejn tmur, relevanti għax ma tistax taqbes u ma tistax taqbes. Illum setet kien hemm tempesta, seta kien hemm terremot, kien hemm x'kien hemm Leclerc bil-fors kellu jirbaħ. U ta' dan nagħtu l-mertu lit-tifożi illi wkoll l-idolu tagħhom rebaħ it-tellieqa. Qegħdin taraw illum jerġa' fil-floq ta' senna ovvjament bħalma tim tal-McLaren illum saq bl-isfar u l-aħdar personalment ħsibthom il-Benettins l-antiki. Jiġifieri. U r-riżultat ta' Benettin l-antika ġibna il għaliex ġejna t-tieni u r-raba'. Kuntent iva x'ħadna podju, ma hawnhekk għandi naqra ta' diżappunt jien għaliex
infakkarkom qabel xejn qegħdin f'xandiera diretta min jixtieq jgħid tiegħu. Eh, Personalment jien inħoss illi x-xorti ma tantx taħqitilna fl-inċidenti kollha li kien hemm fil-bidu ħa nitkellmu dwarhom. Sainz ġie eliminat minħabba problema ta' sospensjoni, imma x-xorti ridet illi kellna nerġgħu nibdew mill-bidu għaldaqstant Sainz salva t-tielet post. U Piastri ma kellux il-karozza 100% f'sekket kemm mertu wkoll il-mekkaniċi li irnexxielhom isewwu il-karozza lill-Oscar. Jiġifieri sa ċertu punt fimni, kuntenta l-Oscar, imma ejja nammettu li deep down xi ħaġa iktar, ngħidu hekk. Però l-istennija tmur għall-2025 biex forsi nerġa' nittrionfa ġewwa Monaco 20 sena wara l-unika rebħa tiegħi fejn il-karriera tal-Formula Wieħed permezz ta' Raikkonen. Ma m'hemmx tagħmel. Bravu Oscar illi għamel tellieqa sħiħa għamel ħajdu tmiem il-ġimgħa sħiħ fuq Norris ukoll nkomplu nsaħħu l-argumenti tagħna għaliex jiena nemmen illi l-McLaren għandhom line-up l-aqwa line-up fil-fema tiegħi. Biss ukoll ġibna ftit punti mhux ħażin però jngħidu li dis-sena m'għandux ikollna problemi biex nispiċċaw fit-tielet post. Tajjeb iżda nfakkar illi l-objettiv tal-istaġun għadu jista' jintlaħaq imma tfadal 16-il tellieq oħra issa naraw naqra x'ser jiġri matulhom. Li nfakkar li kien rebħa Norris li ġiet f'Miami u rebħa għal Piastri. Issa naraw. Mill-bqija, ovvjament tellieqa fejn ma tantx rajna azzjonijiet illum nafu kemm bidejja attrakka l-Mercedes ukoll marru mhux ħażin il-5 u s-7 Russell u Hamilton naħseb l-ikbar telliefa llum kienu Red Bull illi Max Verstappen spiċċa s-sitta tellieqa senza infamja senza lodek f'jgħidu Taljani. Sergio Perez kien involut f'dak l-inċident illi raħ iġib il-karozza terrapin grazzi għal dak il-bravu ta' Magnussen illi sa ċertu punt illum kien ir-raġuni għalfejn jien għamilt nofsija indannat wara il-bandiera il-ħamra. Jiġifieri u għalfejn ukoll jiena bdejt innewwaħ illi fuq ċertu ċezz illi x-xorti ma daħqitilniex Valdieri kejmek rabbi l-għaqal għaliex illum ħlista għad fil-fatt l-stewards ma tawx punti ta' penalità imma nfakru li tkun dendel u Pudini bħalma reġa' għamel illum ma nistawx naċċettaw kun qed insemmu Pudini il-putina l-oħra li għamel it-tim tal-Alpin meta Gasly u Ocon ħabtu ma nafx Ocon x'qed jagħmel jiena fil-portier u apparti il-fatt li l-prinċipal tal-Alpin Bruno Famen għalalu l-familja qed wieħed deċiżjonijiet drastiċi mu qed neskludi xejn jiena. Anki li jaqta' l-irjus għat-tella għal jmiss. Biss minħa l-oħra l-Alpin ġew l-10 ġab punti ieħor permezz ta' Pierre Gasly għaldaqstant tanto di kappello. Il-Williams ġabu l żewġ punti tagħhom tal-istaġun permezz ta' Alex Albon u Yuki Tsunoda kompla l-konsistenza tiegħu hekk kif ġab 4 punti oħra it-tmien post tal-Ġappuniż u din kienet ir-raba' tellieqa konsekuttiva illi t-tim tal-Williams, anzi t-tim tal-Vicar ġab il-punti permezz tal-bravo sewwieq Ġappuniż. U għawn permettuli nuħejkom il-klassifika tal-kostrutturi u għawan dimestat fit-tim ta' Red Bull smati u l-supporters ta' Red Bull mela. Ħames sew lejn il-klassifika ħbib. Alright? Ir-Red Bull jaqbillhom joqogħdu attenti għax iż-żiemel tila
U jekk iż-żiemel, anzi jekk ir-Red Bull Verstappen kapaċi jġib ir-rebħ, Perez reġa' qed jaffeċ. Min-naħa l-oħra, il-ħorsi biż-żewġ sewwieqa qed itella l-punti, jiġifieri jaqbillhom tar-Red Bull joqogħdu attenti, ma jmurx it-titlu b'xi żvista imur lejn l-Italja u jekk imur lejn l-Italja tal-kostrutturi ikun meritat għax dawn il-Ferrari qed itellaw il-punti qed jagħmlu t-tellieqa ta' tlilaq tagħhom u xogħolhom qed jagħmluh akkontlarju ta' Perez, jiġifieri jaqbillu Perez joqgħod attent u jaqbillhom ir-Red Bull joqogħdu attenti, għax qed iberraq. Rridu nkunu għedna kollox. Mill-bqija mhux qed naraw ebda bdil fil-klassifiċi McLaren, Mercedes, Aston Martin, il-V-Cup komplew isaħħu. Jekk il-V-Cup jitellaw daw il-punti mhux qed neskludi ġlieda l-ħames bejn il-ħodor u l-bluċari, Haas, Williams u Alpine. Hemmhekk irridu naraw x'ħajġri. Glenn qed jgħidilna Perez mhux għall-qalbu ma' Red Bull, mhux għall-qalbu jaf x'għandu jagħmel. Isib iħabbad bib ieħor Glenn. Il-bidliet qegħdin fil-klassifika tal-kostrutturi però, anzi tas-sewwieqa però, fejn kawża tal-pudini tiegħu stess Perez waqa' l-ħames. Verstappen issa għandu l-vantaġġ ta' 31 punt minn fuq Leclerc. Imma mbagħad għandek il-Lando li tela t-tielet b'113, Sainz 108, Perez 107, Piastri, Russell u Hamilton. U mbagħad għandkom is-sewwieqa l-oħra hemmhekk Alonso, Tsunoda, Stroll u inkomplu sejrin. Jiġifieri l-aħwa illum Leclerc rebaħ fair and square. Issa kolli nieħu konklużjoni minn Monaco, ir-Red Bull jaqbilha toqgħod attenta għax qed iberraq u qed iberraq bl-ikraħ. Għax kif nara dik il-klassifika. Issa t-telqa tkun 15 xahar fil-Kanada, Montreal, u jiena nħoss li disa tkun tellieqa kruċjali il għaliex se nkunu nafu iżjed fuq kampjonat għandna nħarsu iżjed il-qudiem ma ninsewx il wara l-Kanada għandna triple header interessantissimu. Barcellona, Zandvoort u Silverstone. Biss nimxu pass pass, Kanada tillaqa li kapaċi wkoll ikollna azzjoni, safety cars, eccetera. Voldiri irridu naraw se jiġri fin-naħa ta' fuq tal-klassifika. U rridu naraw aħna l-McLaren kif se nirrispondu ukoll. Biss nistennew u naraw. Jiena m'għandix iżjed nżid fuq it-telqa tal-lum. Infakkarkom illi dan il-programm ġie imwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies by Pizza Madness għal pizzets ta' kwalità bi prezzijiet qalbu ta' kulħadd. U wkoll infakkarkom lil Binkies illi jinsabu tiqsa l-Luqa tal-Pjetà issa qed ukoll jagħtu għażla vasta ta' ikel fosthom wraps, burgers u affarijiet oħra, nħeġġiġkom biex tissuhom u tużaw is-servizzi tagħhom ikel ġenwin u ikel mill-aqwa. Infakkarkom ukoll illi dan il-programm minnu ftit se jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Għaldaqstant tinsewx tidħlu hemmhekk tafsu subscribe ħalli ma titilfu fejn il-programmi kollha li qed noħorġu ta' kuljum. U il-programmi li jmiss se jkunu l-aħħar żewġ programmi ta' Mixzone għal dan l-istaġun. Illejla Brady huma jkellmukom fuq il-logħbiet tas-City u tal-United u tal-Juventus. Għada nagħlqu fit-8 Karl Parnis, Joseph Magri u jiena bil-logħbiet ta' Roma, Milan u Inter rispettivament. Ħudu ħsieb il-komplement tas-serata tajba bħal dejjem forza McLaren u nerġa' nwissi tarret kull noqogħdu attenti
għax is-siemel tila bil-mod il-mod. U nifirħu lis-supporters tal-Ferrari għar-rebħ ta' dit-tellieqa. Ħudu ħsieb. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet qalbut ta' kulħadd.